Jiena Josephina Beyer Grek natikom merħba u nilqakom għal programm ieħor laboratorji. Is-suġġett tal-programm tal-lum se jkun Stirling Cycle Engines u se nkunu qegħdin nitkellmu ma' 3 persuni illi jaħdmu f'dan il-qasam. Iżda qabel nibdew il-programm nixtieq li flimkien insegwu dan l-ewwel servizz dwar il-protagonisti tal-programm tal-lum. James Rizzo huwa missier l-inġinier Alex Rizzo u n-nanu ta' Luke Rizzo. Kif se naraw f'dan il-programm dawn kollha iħobbu l-inġinerija. James Rizzo huwa espert fl-Stirling Cycle Engines. Huwa ppubblika diversi kotba dwar dan is-suġġett. Ġieli wkoll ta' lectures fl-Università ta' Glasgow u l-Università ta' Edinburgh. Ħadem ukoll mal-Università ta' Malta dwar l-użu ta' Stirling Cycle Engines bħala teknoloġija alternattiva. L-inġinier Alex Rizzo huwa t-tifel ta' James Rizzo u Mr. Luke. Huwa inġinier tal-elettronika u jispeċjalizza f'inġinerija tal-ilma u strateġija kummerċjali. Huwa jkun involut b'mod regolari fuq proġetti tal-enerġija alternattiva. Luke Rizzo huwa t-tifel tal-inġinier Alex Rizzo u n-neputi ta' James Rizzo. Huwa għandu 13-il sena u jattendi t-tielet sena tal-iskola sekondarja tal-Ħandaq. Tinteressa ħafna t-teknoloġija. Riċentament rebaħ kompetizzjoni dwar riżorsi naturali fiżiċi. Il-kunċett tal-proġett tiegħu kien li jikkonċentra dawl fuq Stirling Cycle Engine biex din tkun tista' tħaddem ġeneratur. Dan il-kunċett huwa bbażat fuq l-ikbar proġett ta' enerġija alternattiva fid-dinja. Wara li segwejna dak il-feature bħala introduzzjoni lejn it-3 mistiedna li għandi llum fil-programm ħaniltaqa' mal-ewwel mistieden. Fil-fatt huwa James Rizzo, insellimlek James u nixtieq nistaqsik inti minn fejn ġietek il-motivazzjoni illi tidħol fil-qasam tal-inġinerja b'mod partikolari l-Stirling Cycle Engines. Xi 35 sena ilu kont intqajt ma' professur tal-matematika l-Università. U orini magni żgħar li kien għamel. U tanto xbuni illi tħajjart nagħmel bħalhom. Però li ġara li qabel kelli steam engine li kont nużaw ma' tfal tiegħi fil-xmajjar l-Ingilterra. U splodi li l-boiler għal daqsxejn ma korrinix. Allura qed daqshekk steam. U bdejt nistudja nara daqsxejn kif taħdem din il-magna. Għaliex l-explanation li tuk hija daqsxejn vaga, ma tafx ġewwa x'qed jiġri ġol magna. Allura bdejt naqra kodba lawnu mhux kodba, l-iktar artikoli lawnu lin ħannara daqsxejn kif jaħdmu biċċa xogħol. U sibt illi ma kien hemm l-ebda ktieb illi jispjegalek mill-bidu sal-aħħar il-biċċiet kollha, il-partijiet kollha tal-magna u kif jinteraktjaw ma' xulxin. U jaqder li jina illi mhix magna interessanti bħal di, xi ħadd irid jagħmel xi ħaġa fuqha. Inti wkoll ktibt xi kotba dwar dan is-suġġett. Tista' tgħidilna lan tal-kotba u forsi xi ftit żgħira l-kontenut tagħhom? Lan kien wieħed li nallem lil ħadd ieħor. Nallem lin-nies, il-studenti żgħażagħ x'inhija l-Stirling Engine, kif taħdem l-Stirling Engine, kif taħdem kull parti tal-Stirling Engine, ix-xogħol tagħha u l-valur tagħha fil-magna, u mbagħad kif timmunta fl-imkien. Barra minn hekk imbagħad tajt modelli illi jien għamilthom u spjegajt eżatt pass pass kif ħdimthom dal-magni. Kif spjegajt qabel, ma kien hemm ħadd qabli illi ħareġ manwal fuq dawn il-magni fuq l-Stirling Engines, tiegħi kien l-ewwel wieħed. U irnexxa tant illi l-ewwel handbook li għamiltha u Malta kien hemm wieħed lecturer Ingliż għalli għax ma tibgħutux għand publisher barra. Battu għand żewġ publishers, wara ġimgħa nirċievi fax. We will publish your book. Lacey, process. Dik kienet fil-1984. Very good. U miħtajjeb għordini. Mbagħad il-kumpanija imbiet lil-Haynes tal-karozzi. U ma baqgħux ippubblikawhom dawn il-kollha. Però wara ntqajt ma' publisher ieħor.
U għalli, nixtieq nippubblikaw lek, għalli però rrid nagħmlu kbir bil-kulur u eċetera eċetera. Alright, għamil 9 xhur oħra naħdem fuq, żitt iżjed magni, spjegajt iżjed u ġi riprinti darbit. Imbiħ nofsu l-Amerika. Nofs il-kodba nbijaw l-Amerika, tant meċa tajjeb, pero naf li mar imbiħ l-Australia, imbiħ New Zealand, postijiet oħra. Inti wkoll ġieli tajt lectures kemm fl-Università ta' Glasgow kif ukoll fl-Università ta' Edinburgh. X'inhi l-esperjenza tiegħek meta tkun qed tagħti lectures f'universitajiet barra minn Malta? Hemmhekk kienu li ġara li l-istudenti kienu jitalmu biss bit-teorija. U darba qed nitkellem kont nagħmel ħafna research hemmhekk, jiena qed nitkellem ma' lecturer. U għalli ejja kellimhom daqsxejn lill-istudenti. U kellimthom ma kienx qed bħala lecturer biex it was just a talk. U indunajt jien kont teacher ħafna snilu illi ma kienx qed jirrispondu. Qed jisimgħu ma mhux qed jirrispondu. U wara kellimtu lill-lecturer, this is not the way to do things. Għalli xiġifieri. Għetlu kieku konna magna żarmata u bat narmawa u ngħidu di qed taħdem hekk. Għalli idea tajba, għalli kif se nagħmluha? Għetlu ma importax, għetlu darba aħna meta niġi Glasgow, inġib il-partijiet kollha, għetlu nippruvaw għad il-biċċa xogħol u bekk irnexxiet. Għax la jkun hemm imbagħad hands-on experience. Hands-on experience, di tagħmel hekk, meta għadhom jagħmlu hekk. Wieħed jifhem aktar. Smajna wkoll fl-introduzzjoni li inti taħdem b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta f'dak li għandu x'jaqsam l-Sterling Cycle Engines kif ukoll biex tużaw dawn it-tip ta' magni bħala teknoloġija alternattiva. Tispjegalna ftit dwar dan? Li qed nagħmel mal-Department of Electrical Engineering huwa ippreparajt żewġ magni daqsxejn powerful. Biex il-studenti, xi studenti li jkunu rridu jużaw daw il-magni biex jagħmlu generators. Jew brushless generators, jew generators mod ieħor. Jien nipprovdi dak li sejħulu prime mover, il-magna li taħdem. U ma jagħmlu il-generator biex jiġġenera l-elettriku. Permezz ta' Sterling Cycle Engine? Permezz ta' Sterling Cycle. Li kieku kelli nsaqsik forsi tgħidilna fil-qosor xi ftit vantaġġi u xi ftit żvantaġġi ta' dawn l-Sterling Cycle Engines x'inhuma? L-ewwel ħaġa li hija l-iktar magna li hija environmentally friendly. Għaliex din ma tużax petrol jew diesel. Allura taħdem ħafna enerġiji separati bix-xemx. Per eżempju, tista' fil-Indja jużaw cow dung. Cow dung huwa ħmix tal-annimali. Dak meta jinxef jagħtuh in-nar jagħti fjamma tajba. Il-magna l-Sterling Engine hija an external. External is different from internal. L-internal hija l-combustion engine bil-petrol bil-diesel. Mentri il-Sterling Engine peress tissaħħana minn barra, allora la hemm explosion, la hemm exhaust, m'hemm xejn. Allora bħala environment, it's the most environmentally friendly in existence. That's the advantage. The disadvantage huwa illi sissa ma kienx hemm detti kbar li jidħlu għaliha biex jagħmlu full scale development. Għaliex il-petrol engine hija fully developed. Il-diesel engine hija fully developed, allura għalfejn u l-miljuni biex jużaw l-Sterling Engine. Having said that, però, qed isir ħafna studju. U l-iktar studju li qed isir believe it or not huwa l-Ġapan. Issa, wieħed jaf xi jagħmlu u kif jagħmlu l-Ġappuniżi, jekk jaqbdu ma' idea u jgħidu din idea tajba, jiżviluppawha. M'hemmx università waħda ġol-Ġapan li mhux qed jistudjaw fuq l-Sterling Engine. Fil-konferenzi li jsiru barra minn Malta fuq international conferences u għaddi għamilt mort waħda Groningen, Holland f'Novembru li għadda u presentajt paper hemmhekk. Il-maġġor parti tal-papers u tal-lectures u tal-talks huma mill-Ġappuniżi. Issa, borderi, wieħed qed jittama illi qed timxi iżjed, però fl-Amerika hemm sitt ditti illi qed jesperimentaw bisħieħ
fuq l-Sterling Cycle Engine.